Matul din is-sena kien hemm total ta' 1463 rapport dwar vjolenza domestika. Jirriżultaw wkoll li saru 2225 rapport mal-Pulizija dwar l-istess reat matul is-sena li għaddiet. Total ta' 3688 rapport dwar vjolenza domestika sa' wissu li għadda. Skont l-istatistika li ngħatat fil-Parlament kien hemm rapport din is-sena u rapport ieħor is-sena li għaddiet ta' feriti gravi barma regolari. 39 rapport ta' feriti gravi b'forza fiżika s-sena li għaddiet u 27 din is-sena. 1742 rapport dwar ħsara psikoloġika s-sena li għaddiet u 1109 din is-sena. 29 rapport ta' feriti ħfief barma regolari u 15 din is-sena. 7 rapporti dwar feriti ħfief barma regolari s-sena li għaddiet u rapport wieħed din is-sena. 398 rapport dwar feriti ħfief b'forza fiżika s-sena li għaddiet u 294 din is-sena. U 5 rapporti is-sena li għaddiet dwar insegwiment malizzjuż u 10 din is-sena. Jiġifieri meta persuna jkun qed jimxi fuq il-passi ta' persuna oħra b'mod fastidjuż. Statistika dwar rapporti ta' vjolenza domestika li saru l-Pulizija ingħatat fil-Parlament mill-Ministru Byron Camilleri għal diversi mistoqsijiet tad-Deputat Nazzjonalista Graziella Azzart Previ. Jirriżulta li mir-rapporti li saru mal-Pulizija dwar vjolenza domestika fis-sena 2024 u sal-aħħar ta' Awwissu, in-numru ta' vittmi li rapportaw vjolenza domestika u li ġejjin minn pajjiżi terzi kienu 143 u 87 rispettivament. Il-Ministru Camilleri qal ukoll li mir-rapporti li saru mal-Pulizija dwar vjolenza domestika fis-sena 2024 sal-aħħar ta' Awwissu tas-sena 2025, in-numru ta' vittmi li rrappurtaw vjolenza domestika u li ġejjin minn pajjiż tal-Unjoni Ewropea kienu ta' 98 u 53 rispettivament.